Għaliex illum ma tistax torqod, għaliex qed tgħid li m'għandekx nas. Mela ħalli ngħidlek storja tal-għasfur għaddas li ried itir fuq il-muntanji biex jara sewwa lill-bambin u tgħallem jagħni l-isbaħanja l-għalja tal-ġoljin. Jibni jorqod għax inkella f'ħakatajn se jgħid il-lejl u ma nkunu strani xejn. Tibża sabiħ dik żgur mhix rata li smajt fejn tkun koxni tal-awrikarja u mhix tnejda dik li qasmet il-wied malli daq l-ewwel tob ta' nofs il-lejl. Tibża sabiħ jekk terġa' tagħlaq għajnejk id-darba żgur li toħlom bl-anġli imbagħad la tqum issib li nkun hawn jimdejk u hemm barra jkun mar jistrieħ ir-riħ. Inkella tridni ngħidlek oħra tal-bidu f'qil li sar sinjur xtara ħafna l-bisu palazzi laħaq gvernatur immissa tarax se jiġrina f'ħakatajn se jgħid il-lejl u ma nkunu straħna xejn. Tibża sabiħ dik żgur mhix rata li smajt fejn tkun koxni tal-awrikarja u mhix tnejda dik li qasmet il-wied malli daq l-ewwel tob ta' nofs il-lejl. Tibża sabiħ jekk terġa' tagħlaq għajnejk id-darba żgur li toħlom bl-anġli imbagħad